Il-kumpanija dinija Starbucks issa tinsab f'pajjiżna. Fil-Valletta Waterfront il-ġimgħa fil-għaxija, il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat inawgura l-ewwel stabbiliment ta' Starbucks f'pajjiżna hekk kif Malta saret it-80 pajjiż li Starbucks tinsab fih. Id-dera ta' dan l-istabbiliment tilqa' sa mid-daħla u f'indirizz li għamel qabel l-inawgurazzjoni, il-Prim Ministru tkellem kif soċjetà kosmopolitana irridu nofru qatt ta' servizzi. Saħaq li dan l-investiment huwa parti minn strateġija ta' pajjiż li jġib kumpaniji kbar joperaw f'pajjiżna. Il-Prim Ministru seta' jara bajnieh il-magni tal-ogħla livell li bihom joperaw Starbucks u da' ukoll xi ftit kafe bnin. Tkellem ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi li fisser kif dan l-investiment imur id fit mal-istrateġija transitorja għat-turiżmu li qed tħares lejn iżjed żieda fit-turiżmu. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tad-DB Group li dan il-grupp flimkien ma' James Caterers għamlu dan l-investiment u ġabu Starbucks f'pajjiżna, spjega kif dan l-investiment ma kienx wieħed faċli, ma dan l-istazzjon fisser l-isfidi iżda saħaq li Starbucks f'Malta għad trid tikber iżjed. Ninsabu kburin ħafna li nixxina nġibu din il-branda u Malta u naħseb anke fuq l-isfond ta' Malta bħala pajjiż li jkollok brands ta' dan it-tip ġo pajjiż naħseb jgħinu wkoll in ġenerali, apparti ovvjament li aħna inħossuna ferm onorużi li rnexxina nġibu dil-branda u Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.